Il-binja tal-Ministeru tal-Enerġija u l-Ilma sarila proġett ta' restawr estensiv kemm bħala binja fuq ġewwa kif ukoll minn barra. L-erba' filgħaxija ġie inawgurat il-proġett billi b'mod simboliku nxtelet il-faċċata kulur roża fl-okkażjoni tax-xahar għall-għarfien dwar il-kanċer tas-sider. Il-Ministru għall-Enerġija u l-Ilma Michael Farrugia rikonoxxa l-ħidma tal-ħaddiema tal-produzzjoni tal-ilma u tal-enerġija u dedika dan il-proġett lilhom. Ma da mhux biss. Il-ħidma kontinwa illi jagħmlu il-ħaddiema kemm tal-Ministeru kif ukoll l-entitajiet kollha jaqgħu taħt id-dikasteru tiegħi illi komplew anka tul il-perjodu tal-pandemija, illi komplew jagħtu s-servizzi kollha tal-enerġija, is-servizzi kollha tal-ilma, is-servizzi kollha li għandu x'jaqsam mad-dranaġġ, ħalli s-servizzi kollha ġewwa pajjiżna jkompli jiffunzjonaw. Għal din l-okkażjoni l-entitajiet fiħdan il-Ministeru għall-Enerġija u l-Maniġjar tal-Ilma għamlu ġabra tal-fuq minn 11,000 euro biex dawn il-fondi jmorru għall-aktar riċerka ġewwa l-Università ta' Malta dwar il-kanċer tas-sider. Din id-donazzjoni ġiet ippreżentata lil Mart il-Prim Ministru Dr. Lidja Qabela. Min-naħa tagħha Lidja Qabela semmiet kif madwar 350 persuna jinstabilhom kanċer fis-sider, bi 3 minnhom ikunu rġiel. Irrimarkat ukoll kif l-istedina tal-Gvern li qed tagħti l-opportunità lil diversi persuni sabiex jagħmlu t-test ġiet milquha minn 88% tan-nies. Jiena matul dan ix-xahar kelli l-opportunità li niltaqa' ma' nies illi rebħu din il-battalja u qasmu miegħi l-esperjenza tagħhom. U allura jiena ma nistax ma nwassalx l-appell tiegħi biex in-nies, biex il-nisa u anke l-irġiel jagħmlu t-testijiet neċessarji biex mhux huma biss imma anke jwasslu messaġġ lil qrabathom dwar il-bżonn illi nagħmlu t-test għaliex aktar ma taqbad dan il-kanċer malajr aktar hemm possibilità ta' fejqan.